L-awtorità Taljani qed jinvestigaw każ mhux tas-soltu fejn madwar 670,000 euro spiċċaw daħlu fix-xatt ta' Sqallija wara li minn fuq dgħajsa spiċċaw fil-baħar. Skont il-mezzi tax-xandir Taljani, il-każ seħħ f'Kazuzze, villaġġ viċin Santa Croce Camerina li tagħmel parti mill-provinċja ta' Ragusa. Minn dak rapportat jidher li xi nies fuq l-art raw dgħajsa li kienet tidher f'diffikultà u kkuntattjaw lill-Gwardji Kostali. Fuq id-dgħajsa ġie rapportat li kien hemm 3 irġiel u ġuvnot ta' 13-il sena. Meta l-Gwardji Kostali ħarġu fuq id-dgħajsa, allegatament raw lir-raġel u lill-ġuvnot jarmu pakketti bl-ewros fil-baħar. Il-pakketti bl-ewros spiċċaw inġarru mill-kurrent lejn l-art fejn xi nies ġabru ħut mill-flus. Fuq il-post waslu l-Karabinieri l-Gwardja di Finanza li huwa smat li ġabru ma' 670,000 euro għalkemm mhux jeskludu li ammont ieħor ta' euro baqa' fil-baħar. Dejjem skont il-medja Taljana, żewġ tirġiel Maltin ġew interrogati u jiġu investigati dwar il-każ waqt li raġel ieħor qed jiġi mfittex. Il-ġuvnot huwa maħsub li seta' kien fuq id-dgħajsa biex jonqos is-suspett fuq l-irġiel. Fil-fatt intqal fil-medja Taljana li l-ġuvnot ma jiġix mill-irġiel. Id-dgħajsa qed tinżamm fil-Marina ta' Ragusa taħt sekwestru bil-medja Taljana semmiet lil ċertu Owen Jones bħala s-sit tad-dgħajsa.